Min Brussell ix-Shadow Minister Tonio Fenek bat lil Keith Zara u talbu biex permezz tal-pożizzjoni tiegħu fl-Awtorità tas-Servizzi Finanzjarji jiċċekkja dwar Northway, kumpanija li keċċiet 65 ħaddiem. Dan huwa l-kontenut li l-iktar jiġbed lajn minn sensiera ta' messaġġi oħra żvelati mill-orizzont u li joriġinaw mill-Google Group ta' Tonio Fenek. Il-messaġġi meru wkoll dikjarazzjonijiet pubbliċi li għamel Fenek meta biex jiddefendi l-membri tal-grupp magħruf bħala wieħed ta' spjunaġġ qal li ma kellux bżonnhom biex jikseb it-tarif. Malien il-Keith Zara ma kellix nambih biex jgħidli x'qed jiġri żgur fl-MFSA. Il-fatti juru mod ieħor. F'waħda mill-diskussjonijiet fil-grupp, Loren Zammit kien bat email biex jinforma l-sħabu li l-kumpanija Northway keċċiet 65 ħaddiem. Rid li l-aħbar tidher fin-nazzjon. 4 minuti wara wieġbu Jesmond Saliba u spjega li din is-sitwazzjoni żviluppat minħabba deċiżjonijiet fl-Istati Uniti fejn il-kumpanija għandha l-ikbar suq. Għalkemm xorta waħda qabel ma żammit li l-istorja kellha tkun sfruttata fil-midja. Id-differenza hi li ma ridix fin-Nazzjon imma fit-Times of Malta u The Malta Independent. Qabel miegħu Keith Zara u Tonio Fenek wieġeb li l-istorja għandha tkun fl-aħbarijiet. Sasija wara Keith Zara serraħlu moħħu li kienet waslet għand Ivan Camilleri tat-Times of Malta u Neil Camilleri ta' The Malta Independent. Dawn kellhom jagħmlu x-xogħol li għall-bidu kienet se tagħmel in-nazzjon. Mistoqsi jekk għandux iktar tarifa l Ivan Camilleri, Tonio Fenek wieġeb li kien Brussell u ma kellux. Ara int jekk fil-banking unit u mhix marfa bil-pjani tagħhom, iċċekkja fil-kuntest tiegħek fl-MFSA, ordna Tonio Fenek lil Zara. Bit-tweġiba ta' Keith Zara tkun ħanara x'nista' niskopri minn hawn. Wara krispaċ fil-Bank Ċentrali u Carlos Kamenzuli fl-NSO, issa ħarġet konferma iswed fuq l-abjad li anke Zara kien jalef lil Fenek b'informazzjoni sensittiva u li ma kellux aċċess għaliha kulħadd. Zara kien jaħdem ma' Tonio Fenek meta kien Ministru u ftit qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali kien beda jaħdem fl-MFSA.